dal-video l-aktar nixtiequkom toruħ huwa lill-familjari u l-ħbieb tagħkom. Mela. Meta huwa l-ħaġa li tagħmel hekk? Tajt li hekk x'inhu? Mela, l-ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa illi aħna ngħidu, isma' pereżempju lil xi ħadd, ara fl-aħħar qed tikol salit flok minn qed tikol il-burgers, ejja! M'għandekx għaġla fl-aħħar. Dik qed nagħtu lill-messaġġ. Illi il-persuna ħad ispiċċa tassoċja illi qed tagħmel the right things inpoġġu għalhekk, pereżempju qed nieħdu salet minn flok ma qed nieħdu burger bi chips, ma xi ħadd li ħajridi golak, xi ħadd li ħajtħaq bik għax fl-aħħar qed tagħmel xi ħaġa. Pereżempju, eżempju li m'għandux jsaqsa mal-erja tagħna, illi għal mod tal-kelma ir-raġel idum x'imkien u flok mal-mara pereżempju ttieħ ċempigla u tgħidlu isma' kif inti kollox sew, tista' nieħi ċempelu. U ma liċa pretti ħasla fejl, aħbeċ kon, ċabil, fejk potu jennin kujeta, eccetera, eccetera. U ħajħu l-messagġ li malli ħanċem pilla, ħanna la storja, allura kważi kważi tiħ il-messagġ li kważi kważi ħarma ċabbel xej. Mela, u fl-erja tagħna daħdem l-istess eżatt, jiġifieri jekk inti ħatoqgħod tħossok li titqu bik għax qed tagħmel the right things, awtomatikament it will put you off kif jgħidu bl-Ingliż. Issa għodu attenti għax ħajkun hemm apposta ħamlilkom hekk. Is-sejn bil-Malti jgħidlek isma, jiena mhux se ngħidlek taħsel wiċċek biex dejra aħjar minni. Jiġifieri jista' jkun li hemm nies illi iva apposta qed jippruvaw jagħmlulek ħajtek diffiċli għax ma jridukx aħjar minnu. Imma dal-video nixtieqkom turuh lil tal-familja għax tal-familja normalment naf li jridu l-aħjar għalikom. U ġenwinament jista' jkun li forsi biex jiċċajtaw, illi forsi għax imdorrijin hekk illi eħe qed inigżukom fl-għar ħinijiet. Għax jekk huma qed jassoċjawlkom xi ħaġa tajba bħal din mal-fatt li tħossukom redikolati jew tħossukom qiskom ħuta barra mill-ilma tajjeb jew diod one out, awtomatikament ħa tħossu hekk. Jien għamilkom kuraġġ illi anke jekk għandkom di tip ta' pressure anke fil-familja u fil-ħbieb. Stick to it kif jgħidu, għax bis-saħħa tagħkom jista' jkun li ta' madwarek jinbidlu wkoll, għax kultant bidla żgħira tkun ikollha spiral effect li tagħmel ħafna bidliet oħrajn f'sant. U di ħaġa nixuha u narawha ta' kuljum, għax tant l-exercise u tant li tigol aħjar ħajkun jidher mhux biss inti minn barra imma ħa tħossok minn ġewwa, allura anke min jafek mill-qrib ikun qed iħoss dik il-bidla fejk mhux ġas bidla f'lajnej imma bidla kif tmur man-nies, dak li kuħaj jistaqsi jisom x'inti tagħmel differenti. Alright? U normalment waħda mill-ikbar affarijiet ejwa tkun kemm l-exercise. Kemm li kemm. Nil-taqgħu ma domux.